Skont il-Viċi Kap Nazzjonalista David Agius, il-familji u n-negozji Maltin taħt gvern Nazzjonalista ma kinux iħallsu kontijiet tad-dawl lill-għoljin. David Agius iddikjara dan meta indirizza konferenza tal-aħbarijiet oħra sabiex jitkellem kontra l-ħidma tal-gvern fil-qasam tal-enerġija. Ħidma li waslet biex mis-sena 2014 il-kontijiet tad-dawl jorħsu b'25% għal familji u n-negozji Maltin. Kienu jħallsu taħt gvern nazzjonali? Le, mhux hekk. Taħt gvern nazzjonalista ma kinux iħallsu kontijiet. Taħt gvern nazzjonalista ma jkunux iħallsu dan il-ħlas. Taħt gvern nazzjonalista l-familji u n-negozji kienu jħallsu fost l-ogħla kontijiet tal-enerġija. Dan jikkonferma statistika tal-Eurostat li kienet turi li fis-sena 2010 il-familji Maltin kienu jħallsu l-ogħla kontijiet tad-dawl u l-ilma fost 28 stat membru tal-Unjoni Ewropea. Iffaċċjat b'dan David Agius prova Imeri S-Sewwa Magħruf u l-fatti li joħorġu minn din l-istatistika. Tirrikonoxxi li l-poplu Malti kienu ħallas fost l-ogħla kontijiet fl-Unjoni Ewropea fi żmien il-Partit Nazzjonali. Dak ċettajt inti u nirringrazzjak tal-li qed Il-Eurostat kienet qalet li l-ogħla żdied fil-prezzijiet tal-enerġija mill-istati membri tal-Unjoni Ewropea bejn it-tieni kwart tal-2009 u t-tieni kwart tal-2010 kienu reġistrati f'Malta bi kważi 40%. Fl-2010 l-Eurostat kienet irrimarkat ukoll kif il-prezzijiet tal-industrija fit-tieni kwart tas-sena f'Malta kienu wkoll l-ogħla mill-istati membri tal-Unjoni Ewropea. Iżda David Agius donnu der li mhux interessat li l-familji Maltin u Għawċin għal snin twal ħallsu l-kontijiet tal-enerġija bil-għoli. Mela, jiena m'għandix diffikultà li jekk persuna illum kienet qed tħallas inqas jew iktar, jiena mhux ħanidħol f'dik il-kwistjoni.